Sal-jum ta' tnejn għadha mhux magħrufa l-identità tar-raġel li nstab bla ħajja l-ħamis filgħaxija f'Falqa f'Birzebbuġa qrib Ardalam. Matul il-jum tas-Sibt saret l-awtopsja fuq il-kadavru li nstab fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni madankollu filwaqt li ġie stabbilit li l-vittma ma mietx mewta suspettuża. Jiġifieri li qed jiġi eskluż għal kollox li dan kien każ ta' omiċidju. Ismu għadu mhux magħruf kif l-identità tiegħu tista' tiġi stabbilita biss minn test tad-DNA. Laqstant, it-testijiet forensiċi għadhom għaddejjin ġmielhom sabiex jinxtieq aktar dawl fuq x'wassal għal mewt ta' din il-persuna. Mistoqsija minn Net News dwar kwalunkwe informazzjoni brabta mal-identità tal-vittma kelli mal-pulizija saħqu li dawn it-testijiet biss jistgħu jikkonfermaw b'mod uffiċjali ta' minnu l-kadavru li sfortunatament instab taħt il-pali tal-bajtar. Għaldaqstant, issa din hija logħba ta' ħin u paċenzja. Intant fl-aħħar ġimgħat kienu żewġ irġieli li ġew rapportati nieqsa bit-tfittxija għal Carmelo Fino magħruf aħjar bħala Ċali u Salvo Bonnici għadhom għaddejjin ġmielhom. L-ewwel każ huwa tar-raġel ta' 83 sena li fis-satra tal-lejl ta' bejn is-27 u 28 ta' Ġunju ħareġ mir-residenza San Vincent Stepol fejn kien jinsab rikoverat. Il-qraba tal-anzjan spjegaw kemm il-darba fuq il-medja soċjali li huwa jsofri mill-kundizzjoni tad-dimensja u li kull ma jgħid huwa numru wieħed. Fino ntlema fuq il-kamera tas-sigurtà ftit mumenti wara li ħareġ mir-residenza libes flok ċar blu, shorts blu skur u sandli. Ta' filwaqt li għadejja tfittxija l Salvo Bonnici ta' 70 sena li ġie rrapportat nieqes fl-ewwel ta' Lulju u l-aħħar li ntlema kien fil-Gudja. Kull min għandu x'informazzjoni dwar dawn il-każijiet għandu jinforma minnu fih lill-pulizija anke b'mod anonimu.